Raġel Mammad li daħal jitlob il-flus lil tfajla li kienet xogħol f'ħanut f'Ħal-Qormi inqabad minn sit il-ħanut li tkellem b'mod esklusiv ma' One News. Deringalja spjega kif minn daru kien qiegħed isegwi kollox b'sistema ta' kameras. Dlonk telaq jiġri lejn il-ħanut. Ġara, d-darba li daħal, kontat nimonitorjah mid-dar bil-kameras kif rajtu li daħal ġob pistola ġewwa l-ħanut u agreda il-lavranta li kienet ila 7 xhur. Nżilt niġri mid-dar u provajtu wafqu, prova jaħrab kemm il-darba, pero rnexxieli wafqu sibtajnuna wkoll minn nies ta' triq ukoll li wara intervjenew biex komplejna assistew biex żammejnaħu sakemm ġew tal-Rapid Unit u bħal speċi arrestaw u ħaduh magħhom. Kollox seħħ f'temp ta' ftit ħin. L-uniku ħsieb li kien f'moħħ Galja kien li jipproteġi lil ħaddiema. Essaċ kien hawn paniku kbir qed tifhem għax issa bniedem inżilt fuq bniedem taf għandu pistola. Vera li wara indika li dil-pistola ma kienx ta' vera kienet tal-plastik. Imma mingħajr ma trid il-kuxjenza ma tikx mara tqila b'7 xhur tqala issa ktala għajnejk u jiġri li jiġri. L-ewwel darba li r-raġel seraq mill-istess ħanut kien fil-15 ta' Jannar. B'sikkina f'idejh dakinhar ir-raġel irnexxielu jieħu l-flus kollha. Esperjenza li ħallit ir-reperkussjonijiet fuq bint Galja u l-ħaddiema. Sab it-tifla tiegħi għandha 10 snin werwera u lavrant oħra ta' 17 sena li di miskina tant ħadita bi kbira l-qas baqgħet taħdem hawn, spiċċat tuħu kalmanti u ma nafx ħadita bi kbira ħafna. Kif jgħidu bniedem afżat nofsu armat. Wara l-ewwel serqa Galja ħal miżuri meħtieġa fost oħrajn għalaq il-bieb minn fejn kien daħal l-ewwel darba u kien għalhekk li t-tieni serqa marret żmerġ. Li jiena dħalt biex inwafqu, provajtu wafqu prova jerġa' jaħrab minn dal-bieb, sab li sakkar, reġa' tela biex jaħrab minn hemm u minn hawn jew minn hemm waqqaftu qed tifhem. Fuq kollox kienet esperjenza kera li weġġet lilu u lil ħaddiema. Hawnhekk kien ħadmu isna familja, aħna mhux qisna familja. Li mhux sewwa li dat-tip ta' nies jibqgħu jagħmlu dawn l-affarijiet għal dak tagħhom biex isibu d-dajjef u mhux tajjeb xejn fimt li jsiru dawn l-affarijiet hemm ħafna konsegwenzi wara.